Lorenz Gonzib għajġustifika d-deċiżjoni li jati żieda ta' 500 euro fil-ġimgħat lilu nnifsu u lill-ministri tiegħu wat program fuq l-artikej li d-diskuta l-budget prezentat it li għadda, il prim ministru għalli b'din i-deċizjoni juħos li għamil ġustizja. U mux tal ma kienem xejħazini, ma d-tini bitċa mux l-auditori għajdan għajdajin li għamil na ġustizja? Lorenz Gonzi -ma li ma jistax fe ma din il-kontroversja, il-deputat li jisir-ministru irriti għafmi x-xol u għalek fi klim il prim ministru jixraqlu li jitħallas kumpens, bħal ma jitħallas kullħat. Għalfej dal-affarijiet kolla, etnajdu, isma. Deputat li sir ministru um, irrit jiqaf mill-xol kollu tijaw, mell-allura bħal tijor jitħallas preċis palħat il ġustizja, preċis bħal tijor. Il-Prem-ministru kundanna l kulminet kritika z-zidata 500 euro fil-ġima. Dina doppja faċċa tal oppozizjoni doppja faċċa! A Lorenz Gonzi, il-kritike jan ġusta, għalli danu għassa kapitlu maluq. U fikli mu, akwa passata. Dinija inġustizja tal-ikbar Ma Maħallija biex ma' ormaj akwa passata. Lorenz Gonzi u l-ministri tijaw għadhomet jibbenefikaw mizz ta' 500 euro fil-ġima min kja ta' krizi ekonomika. Krizi li minħabba fija il-Prim-ministru tala pas mill poplu u għalli fil-Budget li għadda ma' sataxi raħqas il-kontijiet ta' dawl dawl jowizom il-weda elettorali tijaw li naqas l-inkam tax.